Fl-ewwel kwart ta' din is-sena s-settur tat-turiżmu kompla bir-riżultati pożittivi. Meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet, il-parti l-kbira tal-indikaturi raw titjib. Dan kien ikkonfermat f'konferenza tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Lukandi u r-Ristoranti. L-ewwel 3 xhur tas-sena ġeneralment ifissru telfa l-istabbilimenti ta' akkomodazzjoni kollettiva bħalma huma l-lukandi. F'dan l-aspett it-telfa l kull kamra naqas kemm għall-istabbilimenti ta' 3, 4 u 5 tilel. Il-President tal-MHRA Paul Buġeja qal li l-ħidma tkompli fosthom bidejat bħal pjan strateġiku, it-tnaqqis ta' piżijiet fuq is-settur tal-lukandi u r-ristoranti, it-twaqqif tal-Malta Conventions Bureau, użu aħjar mis-suq Ġermaniż u ta' turisti ta' aktar minn 55 sena u titjib ieħor. Malta naħsbu li hemm opportunitajiet diversi nistgħu nikkapitalizzaw minnhom. U hekk ngħinu x-xhur tax-xitwa sabiex dawk it-telf li qegħdin nirrapportaw regolarment inkunu nistgħu innaqsuhom. Forsi xi darba nibdew nuru profitti wkoll. Il-Ministru Edward Zammit Lewis qal li l-Gvern qed ikompli l-ħidma tiegħu biex jagħti appoġġ fosthom bl-inizjattiva biex lukandi jkunu jistgħu jibnu iktar filgħoli. Inizjattiva li d-dokument finali tiegħu se jkun ippubblikat fil-ġimgħat li ġejjin. ċertament li dan jitfa' sfidi kbar fuqna anke fuq l-infrastruttura ta' pajjiżna li preparati għalihom, però ċertament iridu mmorru kif għattajjeb fid-diskors tiegħi llum illi rridu mmorru għal aktar turist ta' kwalità, turisti li jiġi Malta jużi iktar servizzi u jonfoq iktar.